il-problemi fit-tajrot qed isiru dejjem aktar komuni minn jeħxien, minn ħossuajjien u diversi sintomi oħra. Xi tkun it-tajrojt? Tajrojt hija glandola flon li għandha forma ta' farfett. Din tipproduċi hormon li jgħidula tajrojt hormon u din il-hormon hija responsabbli għall-metabolizmu fil-ġisem. Issa ġieli jkun hemm każijiet fejn it-tajrojt tibda tipproduċi iktar hormon jew inqas u dan jirriżulta f'sintomi varji. Il-problemi fit-tajrojt ivarjaw minn tajrojt li tipproduċi numru eċċessiv ta' ormoni jew inkella tajrojt li ma tipproduċix l-ormoni meħtieġa. X'jiġri meta t-tajrojt tkun qed taħdem ħafna aktar milli suppost? Meta t-tajrojt tkun qed taħdem ħafna iktar tkun qed titfa' iktar tajrojt hormon fil-ċirkolazzjoni. Dan jista' jirriżulta f'diversi sintomi. Jista' wkoll ikun hemm nefħa flon tat-tajrojt stess, allura dak li jkun jibda jħoss isolon ikun iktar minn fuq mis-soltu. Sintomi oħrajn li jkun hemm huma li l-qalb tibda taġġel iktar minn normal. Allora dak li jkun ħoss bħal palpitations, ikun hemm ukoll il-pressjoni li tista' tola, dak li jkun iħossu li qed jegħreq iktar mis-soltu, jħoss iktar sħana mis-soltu, iħossu iktar għajjin mis-soltu, jibda jitlef il-peace meta ma jkunx qed jagħmel xi dieta, ġifieri jkun qed jkoll bl-ammont normali u jitlef il-peace. Jista' wkoll ikun hemm sintomi bħal diarrea, ikun hemm ukoll iktar anzjetà u aġitazzjoni, iħoss roda f'idejh. U sintomi oħrajn iħossu li ma jkunx qiegħed 100% bħal ma jkun is-soltu. Min-naħa l-oħra, tajrojt li taħdem bil-mod twassal biex il-persuna tibda tħossa għajjina. Fiż-żewġ każijiet isiru ħafna testijiet biex imbagħad ikun stabilit x'tip ta' kura għandha tingħata. It-testijiet jibdew bl-eżaminazzjoni tat-tabib, li t-tabib dak li jeżamina l-on tal-persuna u jara jekk ikun hemm xi nefħa flon jew inkella jekk ikun hemm xi boċċa fil-glandola tat-tajrojt. U mbagħad jeżamina għas-sintomi u għas-sinjali li semmejna qabel bħal pressjoni, ir-rata tal-qalb kemm tkun qiegħda taġġel. Jeżamina wkoll l-għajnejn għaliex jekk it-tajrojt tkun qed taġġel ġieli ikun hemm kundizzjoni ngħidula Graves fejn l-għajnejn ikunu iktar prominenti mis-soltu. U minn hemmhekk mbagħad niddeċidu jekk nagħmlu xi testijiet tad-demm. Testijiet tad-demm niċċekkjaw il-livelli tal-ormoni tat-tajrojt biex hemmhekk naraw jekk mhux iktar minn normal jew inqas minn normal, biex naraw jekk il-persuna jekk hux qed bagħti minn hyper jew hypothyroidism. U mbagħad ġieli wkoll ikun hemm bżonn nagħmlu xi scans. Speċjalment jekk ikun hemm xi nefħa jew boċċa fit-tajrojt ikun hemm bżonn nagħmlu xi scans bħal ultrasound jew CT scans u jekk insibu xi boċċa ġieli wkoll inkolna bżonn nagħmlu xi biopsies biex naraw eżattament din minn fejn ġejja. Ċertu sintomi marbuta mal-problemi tat-tajrojt huma simili għal sintomi li jistgħu jitfaċċaw b'mod partikolari fil-menopawża. Għalhekk importanti li wieħed jagħmel it-testijiet li suppost. Iżda l-problemi fit-tajrojt huma permanenti jew inkella jistgħu jiġu kkontrollati sew. Ħafna drabi daw il-problemi jkunu kkontrollati sew permezz ta' mediċini. F'każ li t-tajrojt tkun qiegħda slow jingħataw mediċini tingħata pinnola tat-tajrojt din tittieħed fil-għodu fuq stonku vojt. U bekk il-livell tat-tajrojt jiġi lura normal u anke s-sintomi jonqsu. U jekk bin-naħa l-oħra t-tajrojt tkun qiegħda taħdem fast iktar mis-soltu, tingħata mediċina biex tislowja t-tajrojt u biex bekk tnaqqas il-livelli tat-tajrojt fiċ-ċirkulazzjoni. Importanti ħafna li minn ikun qed jieħu dawn il-mediċini jagħmel follow-ups ta' spiss biex nibqgħu niċċekkjaw il-test tad-demm tat-tajrojt biex naraw illi baqa' stabbli u baqa' normal. Tikka aktar dwar saħtek. Persuni li jitkellmu b'aktar minn lingwa waħda għandhom anqas riskju li jibdew ibatu bl-Alzheimer's. Jidher li l-abilità tal-moħħ li jipproċessa żewġ lingwi tgħin biex il-moħħ jissaħħaħ u jikkumbatti sintomi li s-soltu nassoċjawhom mal-Alzheimer's. Li l-persuna taħseb żewġ lingwi jgħin biex il-moħħ jibqa' żvelt f'dak li għandu x'jaqsam maħsieb, ipproċessar ta' kliem u anke ta' memorja. Studju li sar fi sptar f'Milan juri li l-bilingwiżmu jgħin biex il-moħħ jixjieħ aktar bil-mod, b'tali mod li jibda jfittex alternattivi biex jikkompensa it-telf ta' ċertu ċelloli li jseħħ bl-età.
هل darbo hawnhekk għandna studju li jikkonferma li aktar ma nkomplu nħadmu moħħna, aktar hemm ċans li nbejdu riski ta' problemi ta' memorja u problemi oħra marbuta mal-funzjoni tal-moħħ. Tikka aktar dwar saħħtek għada.